Én is a hely. Nem róla lelek. Thank you.
Mullems ġej tagħmel! Ana Justin, x'ġabet law? Ġejt naqasawa allura? Qatt ma tiġi l-iskola, dejjem id-dar xi dwejja, ana sib dik li bdejt taħdem. Le x'naħdem? Ġurnata l-art id-dar nilaf fuq il-PlayStation u Facebook. U intom tindannaw, hemm qalb il-kotba. Possibbli ma tiġbarx ġurnata sħiħa tagħmel dejjem l-istess ħaġa. U inti fejn tifhem? Dejjem qalb il-kotba u tisma' l-ajjat tat-tiċċa. Smullhem ja nerv! Iva, ara nisejjer sieħbi. Isqod qawwa, ara nerzi l-awl. Ajja magħna lok għax dak mhux kapaċi ċassat. Ma, għada, għajnija l-iskola. Lox kien? Il-patti l-iskola. Stanna ġast mux bidaħa tibqa dieħel. Inti issa ġejt. Taf xħenu jew. Darboħra ħsef qabel iġri ejja. Sena raw minn kell raġun minna t-nejn, jamun tu. Ek taħseb. U tejt kussat, kussat, domma. Min nifsek jaffek li l-ek, anka minn dar keċċaw. Tibza minn dar dżessam li għatu parla mal-kotba. Għalbib ti għaffelu ma Justin, eh? Għalbib ta' sekk mux ħansibek wahdek. Ħafna qatt magħna li tal-basketball. Infa jew le? Iwa dak li ġust. Kun sirġir x'inhu l-isbaħ? Hawnhekk mal-ħbieb u l-kotba jew id-dar waħdek. Ejjaj, sa tkun magħna jew le? Ħallek fil-kastej tim-ħattin warta. Iwa. Sew, issa ra tfalli għax ikunu bieħed inqas. Iwa. Ħansejjaħ il-Justin Borch biex juhu ċ-ċertifikat tiegħu. Justin, qed jogħġbok. Proset Justin, kieku bqajt id-dar, ma kontx iġġibu dan iċ-ċertifikat ġbin. Tibda tinduna kemm hemm kwalitajiet żbieħ fik. Fuq kollox kemm ilek tiġi għamilt ħafna ħbieb. Tajjeb, nawguralek. Ma, tajjeb jgħati. Tajjeb jgħati. Urrit, moħħok kemm għall-intervju? Good luck. Good luck. Thank you.
Bilviz? Justin Borch. Tabii.